Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandu żewġ vetturi oħra fil-flotta tiegħu biex tkompli tiġi faċilitata l-ħidma waqt operazzjonijiet li jieħdu sigħat twal. L-investiment ta' €1,200,000 tħabbar is-sibt filgħodu mill-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri fl-istazzjon ta' tifi tan-nar tax-Xemxija. Iż-żewġ vetturi jissejħu Breathing Apparatus Tender u Lighting Unit. Id-direttur ta' Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro spjega dwar il-BA Tender. Din għandha ħafna iktar u allura f'inċident kbar bħal xi high-rise building jew inkella fejn jkun hemm ħafna nies u għandna bżonn nagħmlu ħafna interventi tforni biżżejjed ċilindri biex l-operazzjoni tibqa' għaddejja mingħajr ma nieqfu. Il-vettura wkoll hija magħmla b'kompressur kbir biex kun jistgħu jibdew jintlew iċ-ċilindri waqt li jkunu qegħdin jitqasmu ċ-ċilindri l-oħra biex nitlu għan-nies. Tkellem ukoll dwar it-tieni vettura li toffri dawl addizzjonali waqt operazzjonijiet li jsiru bil-lejl jew fid-dlam. U allura bħala loġistika tgħinna biex inkunu qegħdin f'pożizzjoni aħjar biex l-intervent isir iktar malaj. Jekk jinserta li tfallinna l-vettura ta' qudiem li tipprovdi d-dawl tista' tidħol u tirreplacja biex bekk inkomplu naħdmu. Il-Ministru Camilleri semma kif dan l-investiment mhux iżolat f'impenn ċar tal-Gvern li jagħti serħan il-moħħ lill-poplu Malti u Awċi. U dak tal-lum huwa investiment ieħor ta' €1.2 miljun illi qed naraw li ninvestu sabiex meta għall ħares qatt imma nafu li sfortunatament jiġru, jkun hemm inċidenti li jkun hemm bżonn protezzjoni ċivili, jkunu jistgħu jkunu fuq il-post fl-inqas ħin possibbli, bl-aħjar għodda possibbli u bl-aħjar taħriġ possibbli sabiex nagħtu s-sigurtà li hemm bżonn lill-Maltin u l-Awċin kollha.